Niġu issa għal kompetitività u setturi relatati magħha. Sur President, it-tkabbir ekonomiku b'saħħtu li qed nesperjenzaw huwa riżultat ta' politika serja u pjanċar li għandu l-Gvern. Għaldaqstant hija l-intenzjoni ta' dal-Gvern li nkomplu ndaħlu miżuri oħrajn biex inkomplu niġġeneraw l-ekonomija li toħloq aktar ġid u kwalità ta' ħajja aħjar. Sur President, aħna kontra l-abbuż mis-sistema tat-taxxa u għaldaqstant se ngħiduha bla tlaqliq ta' xejn li kontra dak li ġie li ngħidu li aħna laħloqna u lanqas beħsibna noħolqu opportunitajiet li jgħinu fl-iskansar ta' taxxa tal-kumpanija jew ta' individwi barranin li jistgħu jiġu jgħixu Malta taħt skema jew oħra. Qed nirreferi għat-tax avoidance tal-kumpaniji. Aħna favur l-investiment li jirrendi u l-interpriża serja u għaldaqstant mhux beħsibna nittoleraw lil ħadd li juża lil pajjiżna jew il-qafas regolatorju tagħna għal gwadan mhux mistħoq mill-iskansar tat-taxxa. Sur President, il-Gvern Malti qiegħed ikompli bl-impenn u l-ġlieda tiegħu kontra it-tax avoidance. Dan qiegħed jagħmlu bi strateġija mibnija fuq 3 pilastri ewlenin. L-ewwel, billi nikkoperaw ma' pajjiżi oħra li bħalna huma kommessi kontra l-abbuż mis-sistema tat-taxxa. It-tieni, billi nkomplu nsaħħu il-qafas regolatorju u nissudaw l-amministrazzjoni tat-taxxa tagħna sabiex dak li hu dovut f'taxxa jinġabar kollu b'mod effiċjenti u fil-ħin. It-tielet, billi nżidu t-trasparenza fis-sistema tat-taxxa tagħna u l-kontabilità sabiex innaqsu l-opportunità li t-taxxa tiġi skansata minn dawk li għandhom id-dover li jħallsuha. Għal dan il-għan, pajjiżna kien minn tal-ewwel li ssieħeb fil-programm tal-OECD imsejjaħ BEPS għal Base Erosion Profit Shifting li għandu l-għan li jiġġieled b'mod attiv u effettiv kull abbuż mis-sistema tat-taxxa. Ukoll pajjiżna adotta l-ewwel direttiva tal-Unjoni Ewropea kontra tax avoidance l-ATAD1, Anti-Tax Avoidance Directive 1, u kien strumentali sabiex waqt il-Presidenza tiegħu tal-Kunsill Ewropew ġew innegozjati u maqbula it-tieni direttiva għal dan il-għan l-ATAD2. Ibilna u se ndaħlu d-direttiva dwar loti ta' tarif mandatorju fil-waqt li għaddejja il-ħidma neċessarja sabiex nimplementaw l-EU Dispute Resolution Mechanism. Dawn il-miżuri ma' oħrajn li nieħdu b'mod regolari ma' kull budget kollha qegħdin jgħinu sabiex inkomplu nsaħħu u ntejbu il-qafas regolatorju tagħna għal livell ta' dak misjuba f'pajjiżi oħra. Aktar tarif qed jiġi mogħti f'tabella 6.1. Strateġija kontra il-ħasil tal-flus. Wara li matul din is-sena ġew finalizzati r-riżultati ta' evalwazzjoni magħrufa bħala National Risk Assessment Sur President. Ekk joġobkom. Jidher ma jridux jisimgħu. Onorevoli membri, ekk joġobkom. Komplu bid-diskors tiegħek. Kienu għadna xokk. Għandel xel xokk. Mela, wara li ġew finalizzati ir-riżultati tal-evalwazzjoni magħrufa bħala NRA, National Risk Assessment, tlestiet ukoll strateġija ta' pjan ta' azzjoni b'45 azzjoni li se jitwettqu fuq medda ta' 3 snin li għandu lan li jkompli jsaħħaħ l-istituzzjonijiet regolatorji u ta' supervizjoni ta' Malta sabiex ikun aktar effikaċi fi ġlieda tagħhom kontra il-ħasil tal-flus. L-ewwel azzjoni ta' dan il-pjan kien li twaqqaf il-Kumitat Nazzjonali ta' Koordinament
koordinament u li issa għandu segretarjat li x-xogħol tiegħu hu li jagħti s-support u l-assistenza teknika sabiex jara li jiġu mwettqa l-azzjonijiet li jkunu maqbula li għandhom isiru. Dettalji tal-ħidma li saret minn dal-Kumitat flimkien ma' segretarjat tiegħu qed tiġi murija f'tabella 6.2. Matul is-sena, din is-sena, il-Bank Malti ta' Żvilupp għadda minn proċess wiesa ta' konsultazzjoni mal-imsieħba strateġiċi sabiex jiġi identifikati oqsma fejn il-bank jista' joffri s-servizz tiegħu sabiex issaħħaħ l-aċċess għal finanzjament ta' investiment ġdid. Fl-ewwel ta' Ottubru, il-bank ipparteċipa fl-ewwel strument finanzjarju b'kollaborazzjoni ma' bank kummerċjali u mal-Uffiċċju tan-Negozju tal-Familja bil-għan illi jiffaċilita it-trasferiment ta' dan it-tip ta' negozji sabiex jiżgura s-sostenibilità ta' dan is-settur. Matul ix-xhur li ġejjin, il-bank għandu pjanijiet li joffri skemi u faċilitajiet ġodda sabiex jikkontribwixxi għal aktar investiment kemm minn small medium enterprises kif ukoll fi proġetti ta' infrastruttura. Il-Borża ta' Malta matul is-sena d-dieħla ħatkun qed tgħin kumpaniji żgħar lokali li qed jiżviluppaw fis-settur tal-informatika fis-swieq finanzjarji. Dan is-settur magħruf bħala fintech huwa wieħed mill-aktar setturi li għandu potenzjal ta' tkabbir u għalhekk il-Borża ta' Malta nidiet il-programm ta' Fintech Accelerator li l-għan tiegħu hu li jgħin lil dawn il-kumpaniji li għandhom jibdew f'dan is-settur b'mod effettiv u bi spejjeż li jistgħu jlaħqu magħhom. Il-Borża ser tkompli taħdem biex twettaq il-viżjoni tagħha li tidħol bi sħab ma' kumpaniji li operaw fis-settur tal-blockchain u l-cryptocurrencies. Id-diskussjonijiet madwar l-inizjattiva dwar strumenti finanzjarji magħrufin bħala Real Estate Investment Trust jew REITs li jipprovdu lill-investituri l-opportunità li jinvestu indirettament fis-suq tal-proprjetà waslu biex jiġu konklużi u qed jiġi ppjanat li mis-sena d-dieħla jitlestew il-proċessi amministrattivi, fiskali u regolatorji biex REITs jistgħu jkoll jibdew jiġu negozjati fuq is-swieq tal-Borża ta' Malta.